Nhar il-ġimgħa il-Gvern permezz tal-Ministru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma talab għar-riżenja ta' Wilfred Borg minn kap eżekuttiv ta' Arms Limited. Minkejja li għaddew 4 tiem mit-talba r-riżenja, Wilfred Borg għadu ma sottomettix ir-riżenja tiegħu bil-bord tad-diretturi ta' Arms Limited tard it-2 filgħaxija jissospendu lil Wilfred Borg. Wilfred Borg inħatar kap eżekuttiv tal-Arms fl-14 ta' Ottubru tal-2010. Dakinhar l-eks Ministru Tonio Fennekin qal li Wilfred Borg għandu esperjenza kbira f'dan il-qasam fosthom fl-informazzjoni tat-teknoloġija. Huwa wara t-twemmin tiegħu li Wilfred Borg se jagħti riżultati tanġibbli fil-kwalità u l-effiċjenza li tipprovdi l-kumpanija Arms għal benefiċċju tal-konsumaturi. Madankollu minn mindu ħad din il-kariga, il-kumpanija Arms għaddiet minn kontroversja waħda wara l-oħra. F'rapport ippubblikat mill-Awditur Ġenerali f'Ottubru li għadda dwar l-operat tal-Arms intqal li kważi 15% tal-kontijiet mibgħuta fid-djar u n-negozji huma żbaljati. L-Awditur Ġenerali jgħid li wara li ġibet l-attenzjoni fl-ewwel rapport tiegħu baqa' ma sar ebda titjib f'dan ir-rigward. L-Awditur isemmi wkoll żieda ta' 1000 telefonata f'temp ta' sena fejn l-ilmenti tal-konsumaturi baqgħu mhux imwieġba mill-Arms. Kundanna oħra mill-Awditur Ġenerali lejn l-operat tal-Arms huwa dwar iċ-ċaqliq tal-uffiċjali lejn Gatard House fi Bla tal-Bajda, illi kien sewwa €1,200,000. Minn barra dan f'Ġunju illi għadda kien żvelat illi l-Arms Limited se tkun ħalset b'kollox €630,000 f'kirja għall-użu ta' dan il-bini. Għaldaqstant nhar il-ġimgħa li għadda il-Ministeru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma qal illi wara li matul is-snin li għaddew kienu ġew żvelati żbalji sistematiċi fl-Arms, ftit tal-jimilu bdew joħorġu saħansitra abbużi illi waslu għal investigazzjoni mill-Pulizija. Il-Gvern għaldaqstant talab għar-riżenja ta' Wilfred Borg. Fl-istess waqt il-Ministeru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma żvela kif nhar il-ġimgħa stess filgħaxija il-Pulizija kienu msejħa fil-bini ta' Arms Limited fil-Bla tal-Bajda wara xi rapporti li kien hemm xi movimenti suspettużi. Mill-ewwel indikazzjonijiet kollox kienu juru li s-sistemi tal-alarm u dawk tas-CCTV kienu mitfin. Wara li għaddew 3 tiem mit-talba r-riżenja, it-2 filgħaxija l-Bord tad-Diretturi ta' Arms Limited iddeċieda li jissospendi lil Wilfred Borg.